Jaħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Ma jien, kif m'għandi l-ħadd jiġi jgħinni filgħodu? Fil-kodba biss insib il-wenz jien. Luna il-fekruna tal-baħar. Kien qed ibeġbex u l-gawwi beda jtir lem u lawn fis-sema. Meta beda jżernaq, Pina l-gawwija niżlet tistrieħ fuq ir-ramel tal-bajja tal-armier. Pina bdiet tfittex l-ikel biex titrejjaq, imma f'salt wieħed semet ħoss ġej minn taħt ir-ramel. Dan x'ħossu? qalet imħassba Pina l-gawwija. Kienu ħajqgħu l-djamanti? Damet tistenna sakemm sebaħ. Fid-daqqa u l-ħin rat fekruna tixref minn qalb ir-ramel. Pina l-gawwija resqet leha. Mama! sejħet Luna l-fekruna. Jien minix il-mama tiegħek? Il-mama tiegħek qiegħda fil-baħar. Qaltilha Pina l-gawwija u tiġbidha l fuq mir-ramel. Filgħodu, Luna l-fekruna mxiet lejn il-baħar u ltaqat ma' Artella. Mama! sejħitilha Luna l-fekruna. Jien minix il-mama tiegħek? Il-mama tiegħek qiegħda fil-baħar. Qaltilha l-Artella filwaqt li wrietha triq lejn il-baħar. Wasal nofsinhar u Luna l-fekruna niżlet fil-baħar. Il-fekruna bdiet tgħum il-barra. Rat ħamima tal-baħar tiddi u tleq. Mama! sejħitilha Luna l-fekruna. Jien minix il-mama tiegħek? Il-mama tiegħek qiegħda fil-font. Itla' fuqi, ħanwaslek ħdejn il-mama. Qaltilha l-ħamima tal-baħar. F'ħin minnhom raw xi ħaġa kbira risqa lejhom. Mama! għajtet Luna l-fekruna. Ħanini, kont qed infittxek u fl-aħħar sibtek. Qaltilha l-mama. Fil-għaxija, il-mama sajret ikla bram u Luna l-fekruna flimkien mal-ħamima tal-baħar għamlu festin żgħir. Meta dalam, Luna bdiet tirrakkonta l-avventura li kellha lill-mama tagħha. Imbagħad raqdu kuntenti fi ħdan xulxin il-lejl kollu.